Il-programm tar-residenza b'investiment ġie klassifikat mal-aħjar 13 il-programm minn madwar id-dinja mis-sit awtorevoli Investment Migration Insider. Imniedi fl-2016 pajjiżna rċieva madwar 1000 applikazzjoni b'560 minnhom jaslu fl-ewwel nofs ta' din is-sena. Dan b'total ta' 700 viża approvati fit-12-il xahar qabel Lulju li għadda. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Maltija Residenza u l-Viża, Rodrik Kutajjar, spjega li l-programm jagħti dritt ta' residenza f'Malta lill-applikanti approvati li jkunu ġejjin minn pajjiżi mhux Ewropej. Qal li bekk jagħti opportunità lill-investituri minn madwar id-dinja li jinvestu f'Malta. L-applikazzjoni tagħna hija differenti minn ta' pajjiżi oħra. Aħna biex applikanti ġi aċċettat irid jirrikjedi ċertu affarijiet fosthom li ikollu dħul ta' mill-inqas 100,000 euro fis-sena jew investiment ta' iktar minn 500,000 barra mill-pajjiż u affarijiet oħra. Jiġifieri il-programm tagħna mhuwiex fl-irħas fl-Ewropa, però huwa programm li iktar milli qed nippruvaw niġbdu kwantitajiet kbar qegħdin dejjem nippruvaw niffukaw li nġibu lejn Malta nies ta' talent u nies ta' kwalità għolja. Is-Sur Kutajjar spjega li dal-programm huwa differenti mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment għax ma joffrix iċ-ċittadinanza Maltija, iżda residenza. Spjega li kull applikazzjoni tgħaddi minn proċess ta' skrutinju rigorus. Niċċekkjaw il-background tal-persuna, niċċekkjaw source of wealth, niċċekkjaw bilanċi fil-banek, niċċekkjaw ħafna affarijiet ċaħra, niċċekkjaw kienx blacklisted, niċċekkjaw kien hemmx money laundering, jiġifieri hemm ħafna proċessi twal. Dan il-proċess jieħu żmien. Programmi oħra fl-Ewropa ma jeħtlux f'daqshekk dettall. Spjega kif filwaqt li programm tajjeb jiġbed iktar applikazzjonijiet, il-qagħda tajba ta' pajjiżna u l-ekonomija li dejjem qed tikber għandha sem importanti fis-suċċess ta' dan il-proġett. Meta inti tmur barra minn Malta, meta jiena mmur iċ-Ċina, l-Indja, l-Vjetnam, jiena ir-rwol tiegħi primarju huwa li norjhom ngħidulhom min aħna bħala pajjiż. X'tip ta' pajjiż għandna, pajjiż li l-ekonomija dejjem qed tikber. Allura li jkun meta inti għandek l-investitur quddiemek diġà hemmhekk inti lajta nofs il-beħ, diġà inti hemmhekk qed turih li meta tinvesti għax l-investiment huwa investiment serju, qiegħed jinvesti f'pajjiż li ħajtih lura lilu u l-familja tiegħu dawn l-affarijiet kollha.